One News kellem ma' żagħżugħ Jake Mizzi li bħalissa ddej bil-preparamenti biex fix-xhur li ġejjin iwettaq sfida. Dik li f'ġimgħa jimxi l-muntanja Tubkal fil-Marokk biex jiġbor flus b'risq it-tfal tal-Etjopja. Meta One News saqsa x'kienet l-idea li ġilitu jwettaq din l-isfida, Jake Mizzi qal hekk. Ftit ta' snin ilu kont ġo holiday Ibiza fejn kont qed nattendi ħafna parties u vera ħadd pjaċir. U x'im wasalt lura ħassejt ċertu emozjoni li isma' jgħa dejjem ingawdi imma isni qatt ma nagħti lura. U ispiratni minn hemmhekk nibtet dan l-aptit biex nagħti xi ħaġa lura. Hemm ċans ta' sfida hija dejjem għax it-temp fuq il-muntanja għandu moħħ għalih, so qatt ma tkun taf x'ħadd esperjenza eżattament. Apparti minn hekk dejjem tila l fuq, m'għandekx modija eżatti. So hija sfida, però kull sfida dejjem biex tirbaħha bażikament. Mizzi qal li qed taħares mod ottimistejn din l-isfida tant li f'dawn il-ġimgħat għaddej b'taħriġ intensiv li jkonsisti sija attwal ta' mixi madwar pajjiżna. Fil-kummenti tiegħu l-fundatur tal-Fondazzjoni Sigma Keith Marshall spjega lan wara dan kollu. Nikraw avventura u bl-avventura infasslu livell ta' meaningfulness biex jien il-qoddim. Jiġifieri nibnu teams, nibnu kemistrija għal pinnis, nibnu pjattaformi biex niġbru l-flus, b'dawn il-flejjes nibnu proġetti, skejjel jew affarijiet ta' dan il-ġenru, u naf tinstema drammatika imma hija l-verità, nibnu ħajjiet it-tfal. Fost ħafna proġetti minn Fondazzjoni Sigma fis-snin preċedenti nediet il-Women Empowerment Project li 500 mara fis-sena permezz ta' edukazzjoni fuq suġġetti vokazzjonali bħal u tisjir. L-inizjattiva ta' Jake Mizzi toħloq 4 klassijiet ġodda l-għan ewlieni tal-Fondazzjoni huwa li jinġabru 50,000 euro. Iż-żalan personali ta' Mizzi huwa li jinġabar is-somma ta' 4,000 euro minn din il-mixja li se jwettaq. Mizzi għalaq il-kummenti tiegħu billi appella lin-nies biex jagħtu d-donazzjonijiet tagħhom billi jitlu fuq il-paġna tal-Fondazzjoni Sigma. Aħna nagħmlu kampanji online. Ġifiri tista' tagħti donazzjoni through Revolut jew għandna anke link, tistgħu jaraw il-website tagħna wkoll jekk mhux sejjer żball.